Matul dawn il-jiem il-fuq minn 16,000 student u iktar minn 3,000 edukatur qed jerġgħu lura fl-iskel tal-Knisja għal sena skolastika ġdida. Wara sentejn u nofs ta' miżuri imposti minħabba l-pandemija tal-COVID, il-55 skola tal-Knisja f'Malta u f'Għawdex fetħu l-bibien tagħhom sabiex jilqgħu fiżikament lill-komunitajiet tagħhom. F'messaġġ lill-istudenti u l-edukaturi kollha l-Arċisqof Charles Scicluna ħeġġeġ sabiex ikun hemm rispett bejn kulħadd fejn l-istudenti jikbru bħala ċittadini tajbin u ta' eżempju għal ġid ta' kulħadd u ta' pajjiżna. Nitolbu ħafna biex din is-sena tkun sena fejn aħna nimbnew fir-rispett tal xulxin, nieħdu it-tagħlim bħala dover imma wkoll pjaċir tagħna li aħna nkunu flimkien. Nirringrazzjaw il-Alla li it-tagħlim issa se jkun anke bil-preżenza mhux imbiet u allura huwa mument fejn aħna niċċelebraw il-fatt li qegħdin preżenti għal xulxin li kull filgħodu matul il-ġimgħa aħna nistgħu niltaqgħu nkunu komunità skolastika, it-teachers, l-allima, l-istaff, id-dirigenti u l-istudenti biex nikbru bħala ċittadini tajbin u ta' eżempju għal ġid ta' kulħadd u ta' pajjiżna. Fis-qarrija il-Kurja saħqet li l-għarfien għandu jibqa' l-iktar għan importanti għal proċess edukattiv dak li jkontribwixxi fil-formazzjoni ta' persuni li jsibu il-milja tagħhom b'mod holistiku sabiex ikunu ta' ġid għal xulxin. Din is-sena skolastika flimkien mas setturi l-oħra tal-iskel tal-Istat u dawk indipendenti l-iskel tal-Knisja ser ikunu qed jipparteċipaw fil-kontinwazzjoni tal-implementazzjoni tar-riforma nazzjonali marbuta mal-qafas tal-kisbiet mit-tagħlim. Flimkien ma' din ir-riforma kurrikulari hemm ikoll bidliet fil-mod ta' kif jiġu evalwati l-abiltajiet differenti tal-istudenti b'kontribut dirett mill-istess għalliema tal-iskola saħansitra b'ċertifikazzjoni uffiċjali. Dan mhux biss jara fuq jsaħħaħ dejjem iktar il-professjonalità tal-edukaturi, iżda joffri opportunitajiet ġodda biex it-tagħlim ma jibqax dipendenti b'mod esklusiv biss fuq l-eżamijiet.